Raġel ta' 82 sena residenti San Juan sofra ġrieħi serji wara li waqa' minn għoli f'residenza tiegħu stess. Il-każ seħħ it-tnejn meta l-ħabta tal-24 ta' wara nofsinhar intalbet l-assistenza tal-Pulizija fi triq Birkirkara. Minn tħarriġ preliminari illi sar irriżulta li r-raġel waqa' waqt li kien qiegħed jalef l-annimali. Fil-post is-sejjaħ tim mediku u r-raġel ittieħed l-isptar Mater Dei b'ambulanza, aktar tard huwa ġie ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi serji u jinsab fl-ITU jissieled tal-ħajtu. Bil-każ ġiet informata l-Maġistrat tal-Assa li jmerċieqa li fetħet inkjesta fil-waqt li l-investigazzjoni tal-Pulizija għadhom għaddejn.